L-ewwel qari. Qari miktib tal-Profeta Iżajija. Il-mulej oġbu jaksu bil-mart tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa qatt jara nisel u jtawwa l-jemu. U r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu qatt jara d-dawl. Jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħadd tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi t-taħma tagħna. Sewwa il-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedelta huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna, kif fik hi t-tama tagħna. It-tieni qari. Qari mill-littra l-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir, li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet, Ġesu, bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jgħadder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien b'Ġakbu u Ġwanni u Lied Zebedew resqu lejh u qalulu Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom. Huma wieġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu il-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li biha se nitgħammet jien? Għandna, qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh, iva, u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li biha se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, saħnu għal Ġakbu u għal Ġwanni, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani, jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun qaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem hu ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-kelma tal-mulej.